350 kok professjonali qed jipparteċipaw f'aktar minn 50 sija ta' kompetizzjonijiet fil-fira kulinarja Vivanda. Fira li tiġbor fiha mhux biss eżibizzjonijiet kulinarji, iżda wkoll għexieren ta' eżibituri u fornituri tal-industrija tal-catering. Matul l-4 tal-fira l-pubbliku jista' jara varjetà ta' prodotti fl-industrija tal-ikel, minn xarbiet sa mbejjed sa żjud għal tamir tal-kċina. Imma apparti minn hekk, min iżur il-fira ikun jista' jara wkoll kokijiet professjonali sajru f'kompetizzjonijiet ta' tisir, kompetizzjonijiet aġġudikati minn ġurija internazzjonali. Fost oħrajn f'dawn il-kompetizzjonijiet il-kokijiet jridu jħejju varjetà ta' platti differenti minn platti tal-ħelu għal platti ta' ħxejjex, laħam u ikel Malti, Mediterranju u ikel internazzjonali. Net News żar il-fira li qed issir fl-MFCC f'Taqali u hemmhekk tkellimna ma' Guido De Bono mill-Malta Chef Society. Kull nofsija jew 3/4 dejjem ikollok competition ġodda. Barra li jkollok ix-Chef of the Year li jkollok il-ħin tiegħu ta' 3 sigħat. L-ewwel dawn il-kompetizzjonijiet ilhom isiru għal ħafna snin. Però din hija r-raba' darba li qegħdin norganizzawhom mal-Vivanda. U bekk hija tajnija immi ġdida, vetrina ikbar fejn qed naraw iktar eżibituri minn tas-soltu u dak li saqsejtni inti huwa li din hija l-lejm tagħna hija edukazzjoni li aħna ntellgħu ix-chef aware kif għandu jaħdem u jiġi ġudikat. Il-fira nfetħet mill-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca li wara indirizz tal-ftuħ iltaqet ma' numru ta' eżibituri.